René Sabonaventura u Charles Mikallef, merħba fil-program. Kif intom l-ewelnet? Tajjeb, ta'. Grazie. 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 Fuq linja magħna ħajkonna wkoll aktar tard Dessur David Aquilina wkoll. U s'intendi l-linja ħajkunu miftuħin għandna dawn il-35 minuta, 40 minuta skorruti biex anke wkoll tintervjenu min huwa interessat jista' jidħol magħna u jwassal il-messaġġ tiegħu. Ila ġejja di jew is-sanqalat kontu tafu biha qegħdin tikkontestaw minħabba l-5 euro vera li tkunu hemmhekk bla permess dawn huma mistoqsijiet li jsaqsu n-nies. Jsaqsu n-nies. Karl, nirringrazzjak tal-istedina ta' Pjeċir tagħna kif għadlek. Għax b'hekk ikolna l-opportunità illi aħna nsemmaw leħenna. Għadix le. Jien ġej mit-Touring Club Malta. Hija hija entità non-government organization u voluntary organization flimkien ma' AMCOA ċali Charles Mikallef huwa mill-AMCOA, it-tnejn VOs, NGOs, u aħna wkoll nagħmlu parti mill-Kunsill Malti għall-isport. Okay. U affiljati ġifri Touring Club biss. U affiljati mal-FICC, Federation International Camping and Caravanning, u l-FIA, il-Federation International Automobile. Issa, aħna l-lum qed niddiskutu dil-emenda fil-liġi avviż legali xejħela li trid. Dan l-avviż legali l-ewwel magħmlu il-Gvern kien ġabar il-campers vetturi li jinstaqu. Ok, da kajt l-on campers. Da campers. U l-vetturi li nġibdu. U għan caravan. Għamilon fl-imkien. Li huma separati suppost? Ismani, għattusa. U fejn kamlu għom l-istess. Ok. Bis però, għalkemm li huma jiprattikaw l-istess delizzju. Imma barra minn Malta ma jisuhomx li huma l-istess. Hemm ħafna affarijiet li huma differenti. Mhux differenti, ħafna imma huma differenti. Għax. Merdini dik l-ewwel waħda li qegħdin. Mhix l-ewwel waħda li qegħdin nikkontestaw, biss però hemm ħafna anomaliji dwar il- inti ma tistax tipparkja kemper barra issa ġiet. Aħna ħalsu liċenzja. Inħalsu liċenzja ta' triq bħal kullinkwa karozza. Kullinkwa vettura oħra. Eżatt. U jekk aħna inħallu għax imkien ipparkjata. Għaliex le. Għax hekk ġiet issa l-liġi. Bidri inti jekk inti toqgħod f'post u inti għandek fitri hemm fejn toqgħod din il-vettura. Il-vettura. Chances illi jista' jiġi l-pulizija u jtik ċitazzjoni. Eżempju, jekk jiena il-mekkanik tiegħi. Da fil-maġġoranza ma tkunx fejn tpoġġuhom. Ifhem fil-maġġoranza m'għandhomx fejn poġġuhom għax waħda mill-problemi kbar tagħha. U li ħafna. Ġifieri biex tħorġu garaxxa ma jkunx normali. Mhux hekk. Ma jkunx normali. Komplu, komplu għaliex intedifkom ta'. Għalhekk il-Kunsill li kellu jagħmel dawk li qed isejħulhom żoni temporanji. Dawn iż-żoni temporanji huma spazji. Bil-permess, iż-żoni temporanji se jħallsu 10 euros, però peress li mhumiex attrezzati bis-servizzi qegħdin jaċċettaw. Eżatt. Eżatt. Qed jaċċettaw 5 euros issa kuljum daw iż-żoni temporanji. Issa id-differenza bejn il-campers u l-caravans. Per każu camper juhu spazju u biċċa. Issa hemmhekk hemm dal-ritratt pereżempju hemm caravans u campers. Eżatt. Issa daw tajjeb li jkunu fl-imkien jew kellha tajjeb li jkunu separati. Jew m'għandux jaħdem. Jo campsites jagħmluhom caravans għalihom. Okej, tistaqsi dejjem. Aha, u campers għalihom. Għax karavan juhu ġiex l-spazji. Inti karavan ma stax tiżganċjah minn mal-karozza x'in kellha bla registration plate. Allura inti għandek żewġ parking slots. Allura l-parking slots huma taġiex kaxxi. Dejjem qed ngħidu barra ġifieri. Barra minn Malta. Barra fit-triq rena. Barra fit-triq. Ċaraw l-affarijiet. U anka ġo campsites. Ma ġo campsites għandhom jaqgħu. Iwa jaqalawhom u jpoġġuhom dej xulxin. Karavan m'għandix number plate magħha. No. Għandha third plate. Għandek third plate. Third plate. Okay. Mentri fil-fatt, caravan għaw camper normali għandek massimu
8 meters l-iktar li rajna hawnhekk. Però mbagħad l-Arviz, l-Arviz huma enorm, imma m'għandniex hawn Malta. Għandna waħdiet, waħdiet. Aha. Issa immaġina Karl. Il-Mellieħa għamlu 20 parking slot għal campers. U ġo bħal iċċa hemm 30 jekk joqogħdu. U campers biss jinstaqu għaw 4,000 reġistrat. Campers għaw 4,000 reġistrat. Mbagħad għandek il-karavans. Daw ikunu kollha mxerdin ma' Malta. Minn ġo garax, minn. Ma jużax fis-sajf ta' ġifieri wkoll. Ma jużax. Ma jużax fis-sajf. Ma at one go pereżempju minn dawk l-4,000 ma jkunx hawn 2,000 jew 500. Skulli jkun hawn. Jew 3,000 barra. Barra, ovvjament, il-karavans kif kien ħajlek naħseb prenier. Ġifieri immaġina. Immaġina. Dawn kif se jinħatfu? Għal ġodo u d-zoni. Inti għattajt minħabba li il-gvern jew kellha l-kunsill lokali qed jindikaw posti speċifiċi biss. Eżatt, eżatt. Għall-ammont kbir li għaw ta' caravans u ta' campers, mhux se jkunu bżejjed postijiet. Ħajkun hawn min investna. Ħareq fil-camper jew fil-caravans tiegħu li dan m'għandux aċċess fejn imur biha tajdu. Eżatt. Intom fil-preżent kif investa bil-kbir. Kif in is-sistema llum il-ġurn qabel dal-labis legali? Qabel fem, is-sistema kienet illi. Inti għandek caravan pereżempju. Imur per każu. Ha. ċimkien? Baħriċċa. Baħriċċa. U kolħat jitfa bladdoċ. U min, ovvjament, jihdu the prime places. Aħna, kem il-klab Amkoa u kem touring club kontra dawk. Li okkupa. Kontra dawk. Illi jmorru hemmek. U jmorru hemm is-sena kollha. Jibqgħu hemm disentu. Disentu. Dik ma naqblux magħha. Aħna assolutament. Taqblu ma nafx jekk mhux se ngħid xi ħaġa ħajaħtfuni. Taqblu imma illi l-gvern għandu joħroġ avviż legali li jgħid isma' kull min għandu camper u caravan għandu jkun assenjat ma' xi waħda mill-assoċjazzjonijiet tagħkom. Dik se naqblu żgur aħna. Tefal xi xed ngħid għax le fis-sens illi toħorġu ċertu avviżi intom kif suppost għandhom. Ħanidlek. X'nisma' mant in-nies hawn ħafna nies igorru sfortunatament mal-ħażin jeħel tajjeb. Li ma tistax tmur f'ċertu postijiet għax ħarsu lejk blikra ġilli ħamġu ċertu postijiet, eċetera, eċetera, insomma. Wadi dan affajt li nisimgħu, u probabbilment isimgħu intom ukoll. From day one. Intom naf li intom serji f'dawn l-affarijiet. From day one, skuża l-minuta. From day one, aħna għadna li dawn l-affarijiet ma qblux magħhom. 100%. Ġifieri, kemm aħna u kemm it-touring club, da ma qblux magħhom. Ġifieri. Jekk itellgħu clip number 6, aħna ġejna mogħtija concession ftit qabel l-elezzjoni. Biex aħna, hemm mara, aħna nipparkjaw ġewwa il-sajt tal-Mellieħa ħdejn dawk il-parking tal-Mellieħa li star ġdid issa riċenti. Fejn Mellieħa bi hotel. Ma nixtieq iwa. Għalfejn semmejt qabel l-elezzjoni, għaliex? Le, fem, kienu batu għalina, għallu l-nesma, nixtiequ li namlu l-konfej tipparkja għax xitwa. U għana ta' hawn hemmhekk. U eventualment għamilna set regoli, dawk is-set regoli kulħadd mexa magħhom, għax huma regoli huma. Kulħadd minnu qiegħed magħhom mhux hekk. Anka m'mhuwiex. Aħna s-siti tagħna hu perswasu. S-siti tagħna u nippostewhom fuq Facebook u kulħadd. U kulħadd hemm. Hemm mhux għall-ġitta kulħadd hu. Eżatt. Għall-ġitta tad-dilettanti. Mela, ma tafx eħe. U issa issa minn dal-concession il-gvern dal-avviż legali. Li di issa ma tiġi tapplika allura dil-concession? Le, da dil-concession issa tiġa ta' un'indikazzjoni li sejna ħuwa. Imma s'issa għadem. Għalla ħajn joqsu l-postijiet iżjed allura. Imma din għax xitwa biss. Għax xitwa biss. Għax fis-sajf. Issa, id-żoni huma tal-qortin it-twil u l-oqda ta' Baħri ċaq. Issa jekk inti tara il-żewġ siti, saru ta' malajr. Fil-fatt kollha trab,
la jemm il-qoħ speċjalment dik tal-oqda tal-baħar iċ-ċaq. Perikoluża. Perikoluża, jkollok tifel żgħir, joħroġ jiġri ġol Coast Road, ma nafx hekk għandekx l-ittratti tagħhom. Taqblu li għandu jkun hemm set ta' regolamenti. Żgur, imma taħseb li saret malaj se tazzarisma aktar bil-mafja u kellha sena bija. Aħna mnaħatana tal-amkoha u perswas li ħaqbel ma narena wkoll. Konna minnhom set regolamenti. Meta qed niddaħdu mal-Ministru Għarhom Farrugia. Dik hija s-sejt. Eżatt, dik is-sejt. Dik is-sejt. Inti jidhirlek li dik hija kemm sajt issa jekk ir-reġija tista' tella għandna 7, 8, 9 and 10 dawk huma kemm sajts ngħidilhom jiena. Hemm differenza, żgur li hemm differenza. U l-problema jiġi. Isma, biex ħansaqsi, toħdu nix ħażin biex nqajjem id-diskussjoni ta' x'niddejja jien, imma biex naslu għal dak l-istat. Dak il-kamper tiegħi jara. Kemm sabiħ. Biex naslu għal dak l-istat. Innsbruck. Tippretendu li tħallsu biss 5 euros jew iżjed. Efhem, biex jekk ikollok servizz, jekk ikollok servizz. Fil-fatt, il-servizz xi jkunu? Dawl il-man id-dafa, sigurtà. Eżatt. U fejtarmi id-drinks. U safety. Ek. Li dawn m'għandkomx intom fejtarmi. Dawk il-campsites mamlu xejn, fil-fatt għalhekk mamlux il-miżata ta' 10 euros għax m'hemmx servizzi. U tal-5 euros. Assolutament. Tal-5 euros. Kien għamil qabel ma għamilx magħha birra għar-raġuni. Li aħna bħal vetturi aħna ħarsu l-liċenzja u l-insurances. Jiġi jħorħdejk, b'van, jew whatever, joħroġ, tanna jista', ma aħna bħala kampers ma nistgħux. Fintek, jien jekk ikolli van kbir u noħroġ il-mejda u s-sġġiet nagħmel tinda ma ħajġri xejn, per eżempju. Ma aħna kont ma titinnix ħażin, ma aħna ma aħna kont ma xejn kontra daw il-mista ġifi. Skużani. Ma jimpurtax. Qed iċemplu lek diġà hija jaraw. Fil-fatt fit-2021 saret discussion paper. Mill-Ministru Għarhom Farrugia. Sellimlu minn hawn l-Aron. L-Onorevoli Farrugia. Għasar il-discussion paper ta' jidilli 84 pages. 84 pages. U kulħadd ħasem fiha. Kulħadd ta' il-verżjoni tiegħu. Tajna l-Amkoa, Touring Club, Nis, The Man in the Street, Kunsilli Lokali. Pabbis li huma dilettanti li daw xar. Dilettant. Imma l-lajbirek, għall-lajbirek, min ikkomplejni għal-Kunsil tagħna xar. U l-Kunsil tal-Melliħa. Ma komplejnjawx. U ma l-iktar zoni. U l-iktar zoni li qed igerku u l-iktar li kienu jħarru. Mill-quta u intom tajdu l-aktar zoni li huma popolari u xek. Għadha ma tawx il-feedback tagħhom ġodha l-diskussjon paper. Dawn għaz websites. X'tagħmlu ħażin intom? Sorry, ħansaqsi jiena. Mhux qed ngħidru kulħadd ma jagħmel xi ħażin taġi. Per eżempju, x'inhu l-ħażin? Ara ħa ngħidlek jiena, Karl. Jekk ikun hemm parking space ta' 1000 karozza. Ikun hemm kamper wieħed bla ma jkollu siġġijiet u mbejjed barra imur Mr. Smith jidħol biex jipparkja ma jsibx għax ikun mimli kif joħroġ minn hemm. Ta' fa' xi gerger mhux għax ma sabx parking. Daw tal-karavans ħadu kull maw. Għax ikun hemm karavan wieħed. Għax il-karavan jaraw żejjed u mhux issa dal-karavan ikun ipparkjat. Imma l-karavan jaraw żejjed għax il-perception ta' nies hekk qiegħda. Isu tabuġi l-ħobbi tagħna, fil-verità. Għax kull min jarana isu jara xi ħaġa ta' barra minn hawn. Mhux qed ngħidu ma kienx hemm qed jabbuża ta' ġifieri. Hemm postijiet, hemm postijiet. Spjega li daqsxejn x'tip ta' abbuż ikun hemm. Per eżempju, jipparkjaw jgħaqgħu jarmu drains ġol baħar. Jipparkjaw u ma jħallu parking għal ħadd ieħor. Fis-sens jipparkjaw ħsbu għalihom biss. Li jitfgħu f'post u jibqgħu hemmhekk. U jibqgħu post jibqgħu hemmhekk u inti għandek tara tankijiet tal-erf magħhom ġifieri campers u garavans. Tankijiet? Tankijiet tal-erf l-ilma. Fil-fatt deru fil-dina. Veru, dimma mistoqsija parti, vera għaw minija id-dartija għax mandu saqa fuq rasu? Jista' jkun. Sfortunatament naħseb li jista' jkun veru. Però mbagħad hemm aħna naqblu ħafna. Li għax għabek ħatun ħolok daċċej problema u koll għaddaw l-individwi, bil-rispet kollu li għom, kienu. Gbira, gbira. Fint, sensa xie kella 5 euro kull jum, fissru 450 euro. Ija, jina għalija diskriminatorja, ta' ġifiri, għal d-dwe, ġifiri, għax għana barra morru, biex ħajd l-ek parkja uħallas 5 euros, jekk għarsu vetturi, kolla tħallas, bħal vettura uħra.
ma jħallsux, ma tħallas. Hemm postijiet barra minn Malta li ma tħallas xejn. Iwa, ħafna. Ovvjament l-art barra minn Malta hija kbar. Ovvjament l-art ikbar. Imma Karl, hemm postijiet fejn il-gvern jista' jagħti hawn Malta. Fis-sens li. Għandna siti fejn. U mela m'hawnx siti. Tajnihom 28 sit. Dan hawn tajnihom ħafna siti. 28 sit. Ħafna 28. Jekk tara fuq dan il-rapport għandek siti li huma bil-pjanti fuqhom u bil-dana u da discussion paper. Jiġifieri semmejnilhom fil-laqat riċenti. Però sfortunatament qishom ma tawx kasu daw dan ir-rapport. Ħan naħdu magħna u x'hekk wilfred għandna lis-Sinjur magħna għandna lis-Sur David Aquilina. Il-lukoll hija għaqda di tal-kamperisti. Għadhom għedin jamlu għan, nsellimlu l-David. Hi David, nsellimlu l-ek David. Il-warra nofsener il-tajjeb. Dillek u kol, dillek u kol. Grazie tal-opportunità. Nselli għal ditta għana Rene, u l-ċali jemmek. Aħna in prinċipju, biex nibda to start with, għanajdu għek. Aħna id-deċidejna li nagħmlu din l-association għaliex fuq dil-biċċa xogħol inqalad bdew jikkontattjawna ħafna nies u kulħadd qishom ma jafx x'inhu jiġri u kulħadd jgħid nagħmlu għaqda għamlu għaqda għamlu għaqda għamlu għaqda insomma u ftehem tal-ħofna dilha. Minn hemm ħadni pass oltre għaliex għamilna application biex insiru wkoll NGO. Għamilna l-istatut, insomma, għabbadda l-avokat, n-nota l-auditur, insomma, t-tika jgħu għaddej. Issa, biex inkompli daċċej maddew jgħidu sħabi, l-ħagġa naħseb biex għamil kjarifika rene fejqal li jekk tipparka fit-triq jew fil-lokalità tiegħek hemm ċans li taqla ċitazzjoni. Naħseb li tjammela differenti għaliex il-legal notice tgħid mod 100% black and white illi inti tista' tipparka l-vettura fil-lokal tiegħek biċin id-dar, ovvjament ma toħloqx inkonvenjent biex bidek inti toqgħod titri dejqa mhix ħadd titfa' kemper illi ma jkun jista' jgħaddi minnu ħadd qed tifhimni, però hemmhekk il-pulizija mhux suppost anzi m'għandhomx jagħtu ċitazzjonijiet għax inkella jkun qegħdin jiksru legal notice. Okej. Bħalma qalu sħabi wkoll, aħna kontra unilateralment kontra min jabbuża mis-sistema, okej? Aħna ma nemmnux illi jekk inti għandek hobby tmur titfa' kemper jew karavan u tħalli hemm għal snin twal biex jekk ikollok appit issib jew il-ħadd titlażem u qed tnaqqas mill-ispazju lill-pubbliku jew inkella wkoll illi dawk li għandhom l-istess hobby tiegħek qed tifhimni ġeneralment ma jsibux fejn jitfgħu. Broset. Naqblu wkoll illi għandu jkun hemm tieni ħoroġ għal min jabbuża mis-sistema. Sawa, mandu xieħel il-persona li tmur tagħmel tettijem jew weekend jew ħaġima jew erbatijem u tiġi fl-istess bilanċ, fl-istess miżin ma' dawk illi għamlu sena sieħa u iżjed hemm min għamel 5 snin u 6 snin, mhux fair l-għal kamperisti u għal min għandu l-karavan u laqqas għal pubbliku ġenerali. Sawa, jiġifieri dik aħna all the way mal-associations li għandek hemmhekk mistednin. Ħaġa oħra li tinsemmi, irdu nġibu qudiem għajnejn aħna. Il-qies tal-pajjiż tagħna, ta' dil-biċċa l-blata li noqgħdu fuqha, okej? Inut li noqgħdu nsemmu il-kemm sajt spalta barra minn Malta. Meta, jekk aħna nieħdu eżempju, żgħir, sempliċi ħafna, sqallija fejn imorru ħafna Maltin ta' bil-kempers mind you u bil-karavans, għal kull kilometru kwadru hemm 190 persuna. L-Italja għal kull kilometru kwadru hemm 200 persuna. Aw Malta 1700 persuna għal kull kilometru kwadru. Li jfisser? U qed niskludi hawnhekk xi miljun turist li jiġi between June u September. Sewwa? Li jfisser? Iżjed karozzi fit-toroq, iżjed vanniet li jqasmu li jagħtu supply fit-toroq, iżjed hotels, iżjed kiosks, iżjed attivitajiet kummerċjali, iżjed buildings, all right, iżjed ħwienet. Inqas spazju, inqas art. L-art ta' Malta sfortunatament saret tiswa ħafna. Saret tiswa ħafna illa li x'mandniex. Okej? U saret tiswa ħafna wkoll
Fil-feru sens tal-kelma. Xinu l-punt tijak, David, vuol diri li jekk jiena għada mur n-deċidiri n-ixtri kamper, jow. Tittamel il-homework tajjeb. Vuol diri ma nistax, għaw ħafna u zzejjed biex niftemu, di ħad iġri bħal tal-Y Place, per eżempju, ma nafx, xed nistaqsi. Mela, jekk inti ħad jgħamil investiment, għax inti l-lum il-ġurnata biex t-ixtri kamper, tittamel investiment, da mux mortu xrajt kamper b'2000 euro, b'3000 euro, tlaqtu għara l-bib. Dan huwa investiment li ħafna nies ikunu ilhom jaħdmu għalih snin, all right, biex forsi meta jaħdmu fleta tal-tirar jew inkella jkollu ċertu weta. All right, ikunu jistgħu. Qed jgħiduli li hawn ċertu campers jew caravans jiswew 50,000 hux vera. Da żgur, hawn caravan jiswew 70,000. Aw kemper ġiswa 70,000 u 80,000. Ħawaf ek ftit, vod li ġili tmorru u toħorġu da t-tipjana u fejħat tmorru u ek ma s-sibux ta' għoddu d-duru ta' għat. Ovvijament inti t-tipjana minn qabel u. Din uħra, x'inti għandek met inti tapplika. Vod li tajjeb li issa ħajt kollok rasek mistrieħ li għandek il-postijak? Jo, għandek. Għax jekk inti ħanejlek mal-Kunsill Lokali hu. Jekk inti tagħmel il-permess mal-Kunsill Lokali, tibda tittamlu 48 hours qabel. Qabel. Mela, ittik il-permess u ejja ngħidu ġi approvat. Sewwa. U morna fuq il-sajt u nsibu karozza ipparkjata. M'għandex garanzija li ħajkun hemm tagħmlu. Għax m'hemmx tabelli fuq is-siti ta' Baħriġġa. L-unika tabella li hemm hija din li ma tistax tom. Għax perikolus. Dikem tabella. Almenu inti tgħid illi hemmhekk jistgħu jipparkjaw biss il-campers. Unbelievable, ta' ġifier jekk tmur hemmhekk issib karozza pparkjata, il-min se ċemper. Meta l-kunsill lokali jkun magħluq minnofsinhar li hemm. U daqt jgħidu 20 post ta' ġifieri. 20 post. U l-ħadd ikun magħluq. Għal 4,000 kamper. Il-ħadd ikun magħluq, jgħidu lek ċempel il-leża. Skontu insew dan l-avviż legali, ħanerġa' nsaqsija, x'kontu tagħmlu qabel l-avviż legali? Qabel konna. Xorta kien ikolkom diffikultà għajdu l-verità. Biex daqshekk imma kellna ħafna restrizzjonijiet. Ma fis-sens ġilli ma sibux kontu fejtu. Ejwa, mhux l-ewwel darba per każu. Fittex postijiet oħra u forsi. Fittex postu. Inżil prokna u nitfemmek. Għajdina David inti wkoll. Mela da żgur jiena bħalhom nispeċi ġifi mhux jiena biss u mhux dawk in-nisbies hawn ħafna nies oħrajn illi jagħmlu pjan pereżempju ħajmorru fejna fien l-armier. Kif jeslu l-armier nisibu pakket bil-karozzi li ġew marru lura jmorru x'imkien ieħor. Ġifieri li mhix kwistjoni illi inti ħadd tmur hemmhekk u ħadd tkun garantit illi ħajkollok il-post. U laqas bil-permess, jinuti, kif għal eżat René, u ċari. Jina għal skont kif qed nifhem vol diri u għalhekk wassa bih illi nisbħalkom tiġu mistiedna ħalli semmgħu l-vuċi tagħkom. Mhux il-kwistjoni tal-5 euro, vol diri jgħid. Mela xejn. Jew tal-10 euro, jew tal-20 euro, basta jkollkom servizz u sejt adattat u kif suppost u sikur għalikom u għall-familja tagħkom. Imma li qiegħed għaddejjaqkom hu illi għaw ħafna għal ftit ħafna postijiet fejn intom ħadd morru qed ngħid. Għax qabel kienu jitferxu l-campers. Issa ma tistax titferxu. Tmur fuq blata. Semmaj, ma tmurx fuq aħna mhux qed tmur fuq ir-ramel, fuq blata qed tmur. X'imkien ġifi fejn kważi fejn huwa diffiċli biex jgħu n-nies. Biex inti ma ddejqax il-ħadd u sib post. Issa dawn. Aħna komunità wkoll. Issa spiċċaw ukoll. U dawn dan hawn familji kbar u nisjiħbu, eh? Jina ħanidilkom, ċempiltilkom u ċempilnilkom biex tiġu għax bombardjawna ħafna messaġġi u ħafna nies ċemplu nnawnek u talbuna biex isma xi ħadd jitkellem għalina. U jina tilhom għaliex le, mela. Ċempju lek nisjiħbu taf litteralment. U din l-avviż legali, il-mod kif saret. Għax inti biex tagħmel applikazzjoni. All right, l-ewwel first and foremost jitolbuk id-dettalji tal-kemper. Jekk jinstaqx jew kellha jinġibitx, ritratt u affarijiet minn dak. Però mbagħad dawn huma l-korol ħaħna għalina tittati li semmu l-kuljum. L-ID card number tindika fejn jekk mhux żona temporanja jew le għax hemm żewġ postijiet fejn tista' tapplika jew iż-żona temporanja daw l-20 post. Jew inkella żoni oħra u tindika fejn. U f'daw l-20 post hemm ħafna postijiet?
No, no, 20 post. Le, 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 f'daw l-20. Eh, no, no, zawċ lokalitajiet bis. Lokalitajiet tal-melliħa. Wahda, sorry, għax użajt il-kelma ħażin. Zawċ lokalitajiet, 20 post. U l-oħra 30. 50 posta. 50 posta. Għal kważi 4,000. Il-ministru semma designated areas. Li daw għazizirom designated areas. L-oħrajn għallom undesignated areas tal-5 euros. Imma undesignated area ma saru imkien. Mawx. Mawx. Literalment, mawx, literalment ġifieri sakruna. Rendi konta mbagħad bitaj xi ħaġa inti fuq dettalji. Mbagħad għandek għandek restrizzjoni oħra. Illi ġol kemper jista' jkun hemm erba' adulti biss. Jew inkella żewġ adulti u tfal taħt il-kustudja tiegħek. Ġifieri, ħanġiblek eżempju. Nagħmlu mod jiena. Aħna familja. Għalxiex imadi dan fid-dettalji. Ma nafx, ma nafx. Biex ma nagħmlux. Ma nagħmlux. Ġibli eżempju. Ħanġiblek eżempju. Jiena u l-mara. Morna bil-kemper. Jaħni, jiena għandi ż-żewġ tibniet. Miż-żewġin l-irġiel tagħhom. Mela, il-ġiex tibniet jistgħu joqogħdu ħdejna. Il-ġiex irġiel tagħhom li wieħed Ġermaniż u l-oħra Amerikan ngħidu ħu paċenzja. Toqgħodux ħdejna għax inkella jiġi l-warden jew il-pulizija u neħluha. Ġifieri, jekk nara hemmhekk tgħidli eħu xi ħaġa x'tiekol miegħ ma jistax. Għax jekk niġi hemmhekk u jgħidli isma' inti bis-suppost. Ma ħroġlek mejdan għal-lem il-barra fil-każ. Kif? Kal, biex jek nistana di komment. Yes, sajdin naħi. Mela, mela, mela. Jek nistana di komment, zaħir. Yes, sajdin. Il-gvern, il-gvern, jowha, l-amministrazzjoni, biex moċin semmi dal-gvern, biex għax jena kol-gvern ġara ek. Pero di l-amministrazzjoni, kella ċans bir. Illi tamen, zawġ, kem sajt sura ta' nis. Wahda, meta kien, jiet jaqla il-Park Nazzjonali ta' Għali, sawa, dak l-eluf ta' metri kwadri, eluf ta' metri kwadri, u l-oħra, meta kienu qed jagħmlu witfulija żurrieq. Ma ħasbux għall-camping sites, ma ħasbux. Għalxiex, x'inhi r-raġuni? Meta daw f'kull manifest elettorali kull membru li jkun se jikkontest l-elezzjoni dejjem isemmu sena elezzjoni wara elezzjoni camp sites, camp sites, camp sites. Clip number 3. Tal-aħħar, tal-aħħar. Yes, yes. Milux rajna insomma, milux rajna illi Mandi xej, kontrijom ta' jien għandi ħamsa, ġibri number 3. Fuq il-number il. Kompli, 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 kompli. 98. Jien għandi ħames 98. Ok. Illu, ftit ilu rajna, il-klieb, jien għataw 18 il-bajja fej jistgħu marru jom. Ġifieri aħna komunità ta' fuq 40,000, ruħ, m'għandux ikollna postijiet fejn nistgħu ngawdu d-delizzju tagħna. Smati, smati inqas mill-klieb aħna. Ħaj kummentan kju koll s-sereni reġa. Fil-fat fil-manifest elettorali l-axħar wieħed li ħareġ fit 2022 Malta flimkien, ċaru tont li wara li smajna suġġerimenti tal-pubbliku dilettanti tal-caravans, camping u picnics se ngħaddu għall-riġenerazzjoni u tisbieħ hemmhekk għal qiegħda tidher anke mir-reġija ta' numru ta' siti biex jintużaw għal dan l-iskop. Dawn l-ispazji miftuħa u jiena di ta' l-ispazji miftuħa qed nara illi huma relatati ma' dawn l-ispazji miftuħa li qegħdin isiru mill-Ministeru tal-Ambjent. Se jkunu fil-kampanja f'żoni kostali u se jkunu amministrati sabiex jilqgħu familji u ċittadini li jixtiequ jgawdu l-passatempi tagħhom waqt li jgawdu l-ambjent naturali tal-madwar. Ġifieri, biex ngħid hekk, din hija wiegħda elettorali. Di żgur tmur il-bot mill dan l-avviż legali. Assolutament. X'qegħdin tissuġġerixxu? Aħna nistgħu nissuġġerixxu ħafna kif suġġerejna diġà f'dan ir-rapport. Preżent, intom kontra dak kollu li hemm? Aħna l-iktar ħaġa li qegħdin nissuġġerixxi, jien nissuġġerixxu aħna naqblu perfettament ma' s-sindku ta' Pembroke. Li qal? Is-sindku ta' Pembroke qal, għal aħna maħni s-senatu permessi, imma l-ewwel nagħmlu l-infurzar. Insaħħu l-infurzar. Għax, unutli inti tagħmel, unutli tagħmel legal notices u da u dak jipparki għalhekk l-hemm u l-ħor jipparki u l-ħor jarmi hemmhekk u l-ħor jarmi. Jekk inti ma jkollek xi infurzar, li kieku kellna infurzar tajjeb daw l-affarijiet ma kienx jaqalawx. Ma qalawx. Imma x'aħna mhux aħna poplu mhux responsabbli, sorry qed insaqsi dan. Jista' jkun.
Jista jkun, jo forse jiparti minna mhux responsabbli. Mhux il-poplu, ta' mhux il-poplu. Għax jista' jkun il-barranin ukoll. Il-ftit. X'hemm il-barranin, eh? Il-ftit. Hemm barranin li jqogħdu hemmhekk, jiġifieri David jista' jikkonferma. Dejjem kontu, qed insaqsikom it-tlieta li intom. Dejjem kontu hekk din il-sa man-nara fu on. Kull sajf. Malti jwa sport. Kull sajf. Kull sajf. Italjan anke program għandhom kamper. Jiena meta xtrajt il-kamper tiegħi. Aha. Meta xajt il-kamper tiegħi, l-ewwel ħaġa li saret, saret bajlo mill-Kunsill ta' Marsa Scala, xejda qabad u għal daqsxek kamper su karavans. Issa l-Kunsill ta' Marsa Scala li kieku jaħasra, li kieku jirregolarizza il-kamper su karavans. Għandu erja wara s-sonor, wara l-pixxina, li kważi t-nisma xajra. Li hemmhekk jekk irid jista' jpoġġi mitej kamper u karavan. Għax li qed jiġri hawn Malta Karl hija din, li qed jiġri hija din. Tant naqsu il-postijiet fej wieħed jista' jmur jieħu pjaċir. Illi mbagħad kulħadd imur bil-gozz għalhekk jidhru koroħ. Għax l-unika żewġ postijiet fej wieħed jista' jmur huma Baħar iċ-Ċaq u l-Mellieħa. Issa allura min għandu kamper u karavan, bil-fors dawk il-laqgħa dejjed ħajmu. U bil-fors jidhru l-ħafna. Kien hemm minnkom illi semmew ukoll isma' speċi se jiġri minn dawk il-kmamar. Li għaw ħafna mxerdin u koll. Aħna personalment jena għalina, għajmin, daka dikjar għal-gvern, aħna mux għadun itlu, xed jgħamil ħazin ħazin. Aħna rridu nġildu, naqbel ma'kom, naqbel ma'kom. Problema mux ta' naqbel ma'kom. Fil-fat, sinjuri, fat l-għal l-axħar f-titħin, jek kem xaħat ixtiq intervjen, jax nafu li xtaqtu li t-intervjen, u li nitana xortom u miftuħin fuq dawk il-numri, ta' 27-500-500-27-600-600, grazzi ħafna li għadin s-seguna. Ħanibdew nikkonkludu. Xinu l-messaġġ ta'kom? Għalli jkun konkret, jina din il-ġimgħa kelli l-Ministru Owen Bonnici hawnhekk u ovvjament issemma dan is-suġġett u tkellimna flimkien. Ovvjament kliem hu jidher li jixtieq li jirregola ċertu affarijiet, is-serjetà naqbel miegħu. Mill-banda l-oħra kien ixkorressa għajdu li intom jew le. Dawn huma avviż legali għal dal perjodu tas-sajf biss. Għal perjodu tas-sajf imma hemm miktub hemm klawżola li jista' jiġi estiż. Għax għal-assena kollha ovvjament. Jekk inti fis-sajf kellek problema gravi għax in-nies bdew jikkomplejnjaw. Naqqas għal-assajf, imma jekk issa imorru fix-xitwa u ikollu complaints il-Kunsill li jiena ma noħu daqsxejn kontra l-Kunsill ta' għax ikollu jagħmel ċertu miżuri. Imma forsi ma setax għamel iżjed il-Kunsill. L-ewwel ħaġa m'għamilx il-konsultazzjoni kif għamilna aħna way back dan qegħdin ngħidu fit-2021 ta'. Mhux mit-sen ilu? Eżatt. Dik ma sattom it-tix il-xewqa tiegħu. It-tieni ma baqax jagħmel iktar pressjoni fuq il-Pulizija. U lanqas biss jien informat illi informaw l-Ispettorat tal-Ambjent. Għandna telefonatek ma jimpurtax, ħalli nisimgħu l-post tagħkom ukoll. Ħalew. Hello. Jes insellimlek. Nsellimlek, jina ma naqbel xejn ma Sur René Ventura. Meta qal li l-karavans u l-kempers fil-kem sajz barra minn Malta jifirdu. Vera għaw ċertu sostif barra minn Malta li ikunu ġeneralment tal-Kunsill li l-karavans ma ċertawhomx, imma nassigurak u battilkom li tratti. Meta jien mort ma anki mal-president li hemm hemmhekk Mr. Ċali Carmelo. Jista' jikkonferma lek stess li aħna konna flimkien ġo kemm sajt kemm bil-karavan u kemper fl-istess speech. Ġifieri biex l-affarijiet flix ngħidulhom fow. Għax inkella jiħdu u hemm ċertu kemm sajt iva. Il-karozzi iridu jinqalgħu minn postom. Imma hemm ċertu kemm sajt iħallulek il-karozza ħdejk. Issa, bil-postijiet limitati li għandna Malta ma nippretendix li nħallu il-karozza maġemp il-karavan.
Imma mhux vera li il-kemp sajt barra minn Malta ma jaċċett ma il-karavans u l-kempers jifirdu. Li qalu, grazzi, li qalu biex nikkonferma minnu dak li fim tiena illi barra minn Malta hemm siti fejn iħallu it-tnejn daqqa u hemm siti oħrajn jisseparawhom jagħmlu kempers law. Hemm siti iħalluhom joqogħdu hemm litteralment, jiġifieri hemm inħallas snin. Jibqa' hemm. Hey, dik hija ħrafa dik għandu jżida. Kif? Il-Ministru. Żom naqra. It-tieni ħaġa. Ma fimtiex di tal-erba' sigħat? Dik li ġiel notice jgħidlek, tista' tmur fejn trid. Sa erba' sigħat. Ok, kompli, kompli. Tajjeb. Issa għandek oħra li inti daw il-Ministru. Għaliex din il-permess kollu li l-Kunsilli Lokali u mhux il-laqdiet. Dan mistu l-ewwel għamel laqgħa ma' laqdiet. Ra eżat xie ridu laqdiet, mbagħad jara xie ridu l-Kunsill Lokali, mhux għamel bil-meqlub, għax daw l-affarijiet jekk inti tħares l-pajjiż tagħna tibda tgħid għall-football grounds pereżempju, lil min jingħataw? Lill-klabs tal-futbol. Jekk inti tara shooting range, lill-shooters. Allora inti kif tagħti kemm sajt qultuhom il-Kunsilli Lokali mexxuhom. Għandhom mexxuhom laqdiet. Imexxuhom forsi iva, imma tinsiex li dejjem qegħdin fil-lokalità ta' fiħdan il-Kunsilli Lokali. Il-football grounds fejn ikunu mhux fil-lokalitajiet. Klabs imexxuhom. Dawk huma forsi partijiet. Qed nifhmu. Dik kif toħorġu flat rate. Bil-flus kun tistgħu intom tamministraw pereżempju ma nafx hekk. Ħa ngħidlek kieku daw kieku l-klab kieku l-association, jekk hemm dik Karl, kieku l-associations. Itjom nom il-gvern, daw ħajdaħlu flus u mux daf kif għamlu flat trade. Jihdu somma zaħira, jajdu għara, għan għedin fil-lokalità ta' Bħariċċa. Intu għal kunsill lokali 5,000 euro, per eżempju, biex jagħmel ħafna siġar fil-lokal. Fil-melliħa jagħmlu l-istess, u postjoħ jagħmlu l-istess. Aħna il-kemperisti u min għandu l-karavans, iħobbu l-ambjent, aħna l-ambjent inħobbuh, mhux inħamġuh, kifek ħafna tipinġuna, aħna familja għandna tfal. Għattifem? Yes, nirringrazzjaw kafetta. Tanaxħar, nishtiq il-gvern jisma din. Is-sospendi kollox, il-taqqa ma' mejda ma' nis kompetenti, jafu xinu ma' jamlu, għandu 40 sena esperienza f'dan ix-xogħol. Mbagħad issir il-legal notice. Għax saret bil-maqlub, sewa il-legal notice, mbagħad ma' xfej jmorru. Ħrafa. Ejda, yes. Fuq għadi. L-appelli tagħkom x'inhu? Fil-fatt Karl aħna ħajkonna nagħlqu din is-sezzjoni. Fil-fatt aħna fajljajna complaint ma' the ombudsman fuq dil-biċċa xogħol u qednilu x'inhu jippreokkupa l-membri tagħna u issa jiskatta l-affarijiet minn hemmhekk. Però tant hemm affarijiet xi jsiru. Tant hemm affarijiet xi jsiru illi s-sajf se jgħaddi u se nispiċċaw minn kemm gawdu s-sajf. Għandkom raġuni, għandkom moħli. Tinkwa ta' ruhkom xejn, jekk ikolkom bżonn li terġgħu tiġu magħna hawnhekk fil-programm, wan biex inkunu nafu hekk ma kienx hemm żviluppi, jekk tixtiequ tkompu twaslu l-messaġġ tagħkom tiddejqu xejn. Dan huwa stazzjon tan-nies, wordiri ta' kulħadd. Jiena nġib lil kulħadd hawnhekk, wordiri kemm ta' naħa ta' oħra ta' naħa l-oħra ta' fuq. Jekk ħadd tara xi ħaġa żgħira nixtieq. Jekk joġbok l-aħħar messaġġi minn naħa tagħkom. Mela inti jew jien. Ibdinti. Le jien nixtieq nirringrazzja lill-poplu u ngħidu biex jibqa' kan kemm jista' jkun. Ovvjament biex ma jinqarax problemi u nirringrazzja l-kulm qed jaħdem għal dan id-delessju. Bil-komitati b'kollox li għaddejn day and night minn qiegħed juri jiġifieri wiċċu minn qiegħed jew wara l-iskrivanija ma' kulħadd ta' għaddej bija. Jiġifieri nirgrazzja bil-qalb minn kulħadd. Lilek inkluż David. Thank you, Charles. Jiena jekk irridu nkunu l-aqwa fl-Ewropa, l-ewwel ma rridu nagħmlu inkunu bħal barani. Għaliex għandna nagħmlu l-Munzelli il-matab, għaliex ma nirreklamawx l-art? U namlu li hemm bżonn bihom bir-reclamation namlu li rridu. Grounds tal-futbol, camping sites, kollox.
Għaliex, ma nistawx nutilizzaw dik il-rizorsa prima. Wasal iż-żmien li bdew niddiskutu hekk. Għaliex, ma ġejna sikkati wis. Mhux aħna biss, ġifieri, il-pajjiż ġie. Le, il-pajjiż ġie sikkat. Ġie sikkat biss hu. Nirringrazzjak, Karl. Xej, ħabib tiegħi, ħabib tiegħi. Nagħti ukoll, nirringrazzjak ħafna Karl. Kuntatt ma nista' nkom il-kuntatt tagħna. David, messaġġ minn naħa tiegħek. Jiena Karl, l-appell tiegħi huwa kif qal Charlie tajjeb perfettament. In-nies li għandhom dan it-delizzju nibqgħu kalmi, nibqgħu naħdmu, nibqgħu nipprotestaw, għax huwa importanti li nipprotestaw m'hemmx għalfejn morru fit-toroq, okej, nistgħu nipprotestaw b'mod deċenti, all right, għax aħna the end of the day nies bħal ħadd ieħor u qed nitkellmu man-nies sewwa. Huwa importanti wkoll illi il-Gvern b'mod speċjali il-Ministru Bonnici illi nista' ngħid illi jiena kelli kuntatt miegħu dawn il-jumejn u rrispondini b'mod kordjali ħafna u qed ngħad bid-diskussjonijiet sewwa li aħna nixtiequ mhux il-pjan tagħna mhux long term. Sa ċertu punt, tifhimni, huwa short term għax kif qal René ħajja d-dissajf, u ħan nispiċċaw dana jiena t-tieni weekend illi ħanibqa' ġewwa, tifhimni? Jiena m'għandix delizzju li mmur l-ġokażini, jiena d-delizzju tiegħi nixbor il-familja. Dan delizzju tal-familja. Kemm jista' jkun kulħadd jibqa' kalm, kulħadd isegwi il-leġijiet li hemm huwa importanti ma nagħmlux tarazna, all right? Jekk hemm liġi li tgħidlek li hemmhekk ma tistax mur, tmorrux hemmhekk. Okej, taqgħu x'għandna sbax kultant dawn l-affarijiet isiru. Ikun hemm ċertu diskors fuq il-medja soċjali. Biex dak li jkun jipprova jien naf jollilek daqsxejn is-saħna ta' moħħok. Fejn to tgħid jiena ħammur hemm tagħmlu wiex. Kont aktar politiku hemm jinstigaw. Mill-associations kollha? Naqbel. Okej, u nkomplu nsegwu il-messaġġi li qed. Naħseb li huwa kumment ġenwin mit-tliet mistiedna u validu hekk mill-dawk li kellna magħna llum.